Il-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela ta' kelba lill-poplu Malti wawċi li l-investiment brabta mal-provvista tad-dawl sa jibqa' għaddej b'mod b'saħħtu, inkluż bl-installazzjoni tat-tin interconnector lejn l-aħħar tas-sena li jiġi funzjonabbli mill-bidu tas-sena d-dieħla. Intervistat fuq One, Dr. Abela mela ċara li l-tuħ ta' dawl fl-aħħar jiem ma kienx ġust lejn il-poplu u n-negozji. Qal li t-tweġiba tal-Gvern trid tkun l-investiment. Innota li fejn saru x-xogħlijiet inkisbu riżultati sodisfaċenti. Fl-istess waqt qal li s-sistema ta' distribuzzjoni fadli l-aktar xogħol xi jitwettaq fuqha sabiex din tissaħħaħ u tkun waħda reżiljenti. F'dan il-kuntest, Dr. Abela qal li t-temperaturi għolja m'għadhomx qed ikunu l-eċċezzjoni imma saru n-normalità l-ġdida li dawn qed iġibu magħhom konsum elevat tal-elettriku u li dan isaħħan is-sistema tal-cables aktar. Innota wkoll li fuq medda ta' sentejn tlieta il-pajjiż qed jirkupra dak li ma sarx f'għexieren ta' snin. Dr. Abela qal li pajjiżna bħalma hu l-aqwa fit-tkabbir ekonomiku u fil-ħolqien tax-xogħol irrid ikun l-aqwa f'kull settur kruċjali u strutturali fil-pajjiż ewlieni fosthom anki dak tas-sistema tad-distribuzzjoni tal-elettriku. Dr. Abela tkellem ukoll dwar l-isparatura f'San Ġiljan li qal ixxokkjat lil kulħadd inkluż lilu. Fisser l-issurġenz tal-Pulizija Midrub Johan Vella bħala uffiċjal eżemplari u magħruf għalkemm iwettaq ħidmietu b'mod diligenti. Dwar dan il-każ, Dr. Abela wera l-fema li mhux biss trid issir ġustizzja imma li din trid titwettaq fi żmien xieraq. Innota li fil-każ sa japplikaw emendi li għandhom missewwa li l-Gvern għamel ftit xhur ilu dawk ta' żieda fil-pieni għal min jattakka membru tal-Korp tal-Pulizija li jeskludu l-applikazzjoni tas sentenza sospiża. Dwar ir-riforma fl-appelli fl-ippjanar, Dr. Abela qal li dini maħsuba biex tagħti aktar effikaċja lil proċess tal-appell u l-rimedju ikun wieħed reali. Il-mexxej Laburista wieġeb ukoll għal domanda dwar il-liġi l-ġdida li biha il-Gvern irid ipoġġi fuq innifsu gwardjan ġdid biex kull darba li ma josservax il-prinċipji tal-ugwaljanza ikollu lil min jippenalizzah. Hawnhekk Dr. Abela qal li l-oppożizzjoni għamlet dik li sejjaħ xeneġġata meta telqet il-barra mill-Parlament, meta l-abbozz kien ilu f'idejha 4 xhur. Sejjaħ lil Partit Nazzjonalista bħala partit anti-ugwaljanza u li l-elementi konservattivi fih jelbu l-buon sens. Dwar l-IVF, Dr. Abela qal li lan għandu jkun li jekk hemm koppja waħda li għad trid tmur barra minn xtutna biex tieħu trattament meħtieġ sabiex tkun tista' ssir ġenitur, dik il-koppja trid tibqa' Malta biex tingħata dak it-trattament hawnhekk.